Qegħdin fix-xahar tal-mejtin u ma nistgħux ma niftakrux fl-erwieħu li ħirsa li għal eluf ta' snin ħakmu l-isqaqin, id-djar abbandonati u l-istħajjil tagħna l-bnedmin. It-tim tal-Sinna tkellem ma' Stefan Mifsud, kittieb li fost l-oħrajn irriċerka twemmin tagħna l-Maltin dwar il-ħares. Meta jmut xi ħadd, ir-ruħ tiegħu suppost jew tmur ġenna jew post ieħor. Jista' jkun li dak ir-ruħ tibqa' fil-post. Bil-Malti dak it-tip ta' ruħ jew jgħidu ruħ kienu jew nkella fatat. Ġifieri fatat ħafna drabi huwa ir-ruħ li jibqa' fil-post. Dak huwa differenti mill-ħares l-antik kif konna nafu, għax il-ħares huwa spiritu differenti kompletament. Kien spiritu laqas qatt ma kien bniedem. Spiritu tan-natura li tuħu over, tuħu ħsieb post partikolari li oġoba. Jista' jkun kemm dar, jista' jkun bir, jista' jkun għalqa, jista' jkun anke moħba ta' xi teżor. Dak huwa l-ħares l-oriġinali. Għalhekk kienu jgħidu li ħares għax bil-Malti ħares tfisser jasses. Illum ngħidu gwardjan. Tfisser l-istess ħaġa, ma' gwardjan ġej bil-Malti, waqt li ħares ġejja mis-Semmitka. Il-ħares, peress li hija kelma Semmitka, turi li dal-twemmin ġej minn żmien l-Arab. U fil-fatt fil-Afrika ta' fuq, anke llum għadhom ċertu postijiet jebnu fi twemmin simili. Jista' jkun ukoll li ġej iktar it-twemmin minn żmien ir-Rumani fejn kellhom it-twemmin fil-ġeni Loki li kien l-alla li joħossib id-djar. U fil-fatt nafu wkoll li ħafna postijiet fl-Ewropa għandhom xi ħaġa simili tal-ħares Malti, jgħidulhom household spirits. L-iktar ħares li jafu bih in-nies huwa l-ħares tad-dar. Dal-ħares seta' kien ikun ħares twajjeb u jieħu ħsieb anke dawk li okkupaw id-dar. U seta' jkun ukoll ħares li kien antipatku u għax idejqu in-nies li hemm hemmhekk. Hekk ikun ħares li kien twajjeb u ġenerus kien iħalli r-rigali lin-nies li joqogħdu fid-dar. Inkluż flus, risk tajjeb u anke deb. Hekk ikun antipatku bil-kontra, kienu jgħidu li isawwat in-nies u jbeżżagħhom. Il-ħares tad-dar kienu jgħidu li dak li jagħtik il-ġid ma tix titkellem dwaru man-nies. Għaliex hekk tikxef li hemm għandek il-ħares u qed tuħu xi ħaġa minn għandu, dak kollu li jkun tak jinbidel fi qxur ta' bebbux. Allura kien hemm ċertu postijiet ftit jafu għadillu li hekk kienu jkunu jafu li għal ħares twajjeb ġo fih kienu jfittxuh dal-post biex jixtruh. Illum hekk ikun hemm dar li jgħidu li fil-ħares jibżgħu minnha u ma jixtruhiex. Kien hemm ukoll il-ħares tal-bir, kien hemm pereżempju storja ta' ħares fil-bir ta' Kanxla Għawdex fejn dak kellu forma ta' ħmar u hekk xi ħadd jarah imut xi ftit ġranet wara. Imma normalment ħares kellu forma ta' xi annimal, normalment ta' serp iswed, jew inkella ta' xi qattus jew ta' kelb iswed, u ġieli anke ta' bniedem ikraħ. Forma oħra ta' ħares kien dak ngħidu t-tork tat-tarax jew tal-kantina, jew inkella t-tork tal-għalqa. Kien hemm ukoll il-ħares tat-teżor, pereżempju fejn kien hemm xi moħba ta' flus jew ta' deb, kienu jgħidu li hemm xi ħares hemmhekk jieħu ħsiebha da. Fil-ħirsa bħala ghosts hawn ħafna nies li jemmnu u jagħmlu daw il-ghost hunts, ghost tours, ma mhux l-istess bħal ħares li kif konna nafuh mit-sena ilu. Iktar in-nies ħadu twemmin minn barra u sfortunatament
kif kienu jafu n-nies il-ħares l-antik m'għadix popolari le. F'dawn l-aħħar 10 snin, saret drawwa li fit-18 Ottubru niċċelebraw Jum Dunkarm B'Sajla. Huwa biex xieraq li dan ix-xahar isir sinonimu mal-poeta nazzjonali tagħna billi twilet fit-18 u miet fit-13 Ottubru. Dunkarm B'Sajla huwa il-poeta nazzjonali. Nistgħu ngħidu li Dunkarm din is-sena se jkunu qed infakru il-148 sena mit-twelid tiegħu. Dunkarm twilet fit-18 Ottubru tal-1864. Huwa Assis, imma Assis li anke interessa ruħu ħafna fil-lingwa Maltija. Irridu ngħidu ma li qabel 41 sena Dunkarm kien jikteb Bit-Taljan. U għalxiex għal-fatt li l-letteratura Maltija kienet għadha ma kienx daqshekk żviluppata, tant li kienu iktar iqisu li l-lingwa Taljana hija dik il-lingwa li għandha tintuża fil-kitba letterarja. Ovvjament issa Dunkarm huwa simbolu tal-isim Malti għal-fatt li mhux biss tagħna l-innu Malti li llum huwa wieħed mill-iktar talbiet użati fl-iskejjel, imma wkoll għena lingwistikament għaliex għamel anke dizzjonarju kif ukoll tagħna drammi, novelli u anke poeżiji. Bl-ewwel poeżija tiegħu quddiem in-niċċa tal-Madonna nistgħu ngħidu illi Dunkarm B'Sajla tagħna waħda mill-isbaħ poeżiji tiegħu, propjament quddiem ix-xbija tal-Madonna, u nistgħu ngħidu minn hemm fetaħ repertorju sħiħ b'kitbiet u poeżiji bil-Malti. L-isim Malti kompla jiżviluppa, kompla jevolvi u naħseb illi Dunkarm B'Sajla kien wieħed minn dawk in-nies li ta' kontribut u għandna nibqgħu b'xi mod jew ieħor infakruh minn sena l-oħra, anke għax huwa l-poeta nazzjonali Malti. L-attività f'ġieħ Dunkarm ma bdietx il-bieraħ. Fil-fatt l-ewwel attività li saret għall-poeta nazzjonali kienet madwar 12 sena ilu. Kien saret il-Furjana quddiem il-monument tiegħu, monument li kien sar mill-ħabrieka għaqda tal-Malti Università, u mbagħad minn hemm żviluppat tal-iskola primarja ta' Żebbuġ, fejn hemmhekk b'kollaborazzjoni magħna l-iskola primarja tellajna programm li beda jikber minn sena l-oħra fejn tellajna poeżiji minn ta' Dunkarm, sar anke kant ta' kanzunetti minn tiegħu kif ukoll quizzes differenti li jorqtu xi sunetti minn tiegħu. Iktar tard bdejna naraw kif dejjem nippruvaw inkabru din l-attività. Tantu hekk li mis-sena l-oħra ġejna ġewwa l-Imdina, post ukoll li għandu x'jaqsam mal-poeta nazzjonali fejn l-istudenti dawwarnihom 3 postijiet partikolari. L-ewwel net il-Mużew tal-Katedral fejn hemmhekk hemm kamra dedikata lilu u allura l-istudenti setgħu jesperjenzaw b'mod tanġibbli lil dan il-poeta. Ġew ukoll fl-arkivju tal-Katedral fejn hemmhekk kien hemm ukoll xogħlijiet manuskritti ta' dan il-poeta u allura setgħu anke jesperjenzaw xi xogħlijiet minn tiegħu, inkluż anke manuskritti relatati mal-innu Malti, u mbagħad anke kellhom attività interattiva fuq il-poeżija waħdi tiegħu stess. Minn din is-sena l-attività komplet tikber, tantu hekk li din is-sena l-attività saret fuq satejn għal fatt li apparti dawn it-3 attivitajiet li bħalma xar is-sena l-oħra żidna wkoll monologi minn personaġġi u karattri li b'xi mod jew ieħor huma marbutin mal-poeta nazzjonali. Fil-fatt ħajkollhom lil Dunkarm stess, lill-ommu u lill-missieru l-Unzjata u Filippu B'Sajla, kif ukoll il-Kanarin u l-innu Malti nnifsu. Hekk bażikament l-istudenti se jkollhom esperjenza vasta se jkunu qegħdin jsiru jafu ħafna iktar fuq dan il-poeta nazzjonali. Ftit snin pajjiżna kien xhud tal-formazzjoni ta' bosta bands li jikdbu lirika bil-Malti.
Fosthom Dune, band li minkejja li milix li twaqfet, diġà għamlet isem għalija nfisha minħabba l-kwalitajiet tal-mużika li tipproduċi. Dune ġew waqfa bħala grupp fl-2017. Bdejnieh jiena u l-ħabib tiegħi Mark Abela, magħruf bħala Zizza, tal-kantant u l-kantawtur prinċipali tal-Brodu. Ma' żmien daħlu ħbieb kbar oħrajn tagħna bħal Justin Gallia, kantant, Ryan Refalo, kitarrist u Paul Torpiano, keyboard player. Nedejna l-grupp għall-ewwel darba fl-2017 kunċertin privat l-Offbeat il-Belt. Mbagħad matul l-2018 u l-2019 irrekordjajna l-album tad-debut tagħna il-ħlas, ġabra ta' kanzunetti pop bil-Malti maġburin madwar it-tema ta' it-tmimijiet, endings, li mbagħad ġie mniedi f'Lulju ta' din is-sena il-Belt. Naħseb l-iktar importanti meta wieħed jikteb huwa li l-ewwel xogħol jisma' ħafna u jisma' fil-wisa. Għaliex dana bħalma ta' dak li jkun ikun kittieb inti ma tistax tikteb tajjeb jekk inti m'intix qiegħed taqra ħafna, għaliex mingħajr ma trid issib ruħek taqa' fit-trappoli ta' varji klixejiet, dak li tipproduċi ma jkunx ħaj, ikun mejjed u jiena nemmen li kull xogħol ta' arti jrid ikun relevanti għal kuntest tiegħu, jew bħala riflessjoni jew emulazzjoni tiegħu, jew nkella jekk hemm bżonn anke bħala reazzjoni lejh. Ġifieri l-iktar konsiderazzjoni importanti naħseb huwa li wieħed jisma' ħafna u fil-wisa. Għalkemm huwa interessanti li nħarsu lejn ix-xogħol ta' Dune fih innifsu, naħseb li tajjeb ukoll li naraw il-xogħol ta' Dune fil-kuntest aktar wiesa'. Dune ma tfaċċawx minn imkien, ix-xena tal-mużika li qegħdin jieklu u jxorbu minnha u jitimgħu lura fiha. Id-Dune hija waħda li tmur lura għal bosta snin. Laqatni dejjem kumment mill-grupp Brodu illi dawn ħarsu lura anke lejn dak illi kien Fada David u l-MSSP Guitar Group fis-snin 70 u allura anke ċertu armoniji u ċertu elementi ta' kważi naività fil-mużika, fil-kitba tal-lirika għall-mużika Maltija ġej anke minn dak il-materjal ta' snin 70. Ma jkunx dejjem evidenti naturalment, imma l-fatt li jkun qiegħed hemm kważi ħalli ngħidu hekk fid-DNA ta' dak li huwa qed jiġi ppreżentat f'sens kontemporanju, allura naħseb li tajjeb anke li nagħmlu din l-osservazzjoni. Smajt it-tokki tal-arloġġ, it-tokki tal-arloġġ. Il-Malti huwa l-lingwa li aħna li trabbejna nitkellmu il-Malti fiħdan il-familji tagħna jippermettilna li nesprimu ruħna li żjed b'onestà u b'leġittimazzija li jiena nemmen li hija xi ħaġa fundamentali meta wieħed jikteb kanzunetta li issemmih anki subkonxjament dik l-onestà dejjem ikun qiegħed ifittixha u meta ma tkunx hemm il-kanzunetta ssofri ħafna. U l-Malti huwa l-lingwa li fiha aħna nistgħu nesprimu ruħna bl-iktar onestà. Ngħid għalija kull meta provajt nikteb kanzunetti bl-Ingliż u mbagħad nara x'ikun ir-riżultat ma jkunx l-istess bħal kanzunetti bil-Malti u naħseb li dik hija raġuni għaliha. Il-Malti minnu nnifsu huwa suq iżgħar għax naturalment aħna popolazzjoni iżgħar jiġifieri n-numru ta' semmija dejjem ħajkun din natura inqas. ċerta appoġġ jeżisti. Ovvjament bad fil-wisa tal-infrastruttura tal-pajjiż xi nuqqasijiet hemm u fil-fema tiegħi l-ewwel nett neħtieġu iżjed spazji fejn wieħed jista' jeżibixxi l-mużika tiegħu u fl-istess ħin ikollu l-opportunità li mill-inqas jifdi l-ispejjeż u jekk jista' jkun iħalli profit żgħir ukoll kultant fuq mill-mezzi medjatiċi hemm ċertu nuqqas ta' fantażija li uħud mill-aqwa artisti tagħna uħud mill-iżjed xogħlijiet interessanti, riverenti, innovattivi ma nagħtuhomx pjattaforma li forsi jistħoqilhom. Wieħed mill-avvenimenti l-aktar importanti fil-kalendarju kulturali tagħna żgur li huwa l-Festival Nazzjonali tal-Ktieb li jittella sena wara sena f'Novembru. Dan il-festival ilu jiġi organizzat mill-1979 u llum il-ġurnata jattenduh għexieren ta' eluf ta' qarrejja.
Il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb oriġina fi snin 70 meta kien hemm diversi ħsibijiet u kurrenti. L-ewwel ħaġa kellek il-pubblikaturi bħal Paolo Mizzi l-iktar wieħed dak iż-żmien illi kien imur il-Fiera ta' Frankfurt u kien espost tal dak li kienet jiġri barra minn Malta u xta' Malta wkoll jara li jkun hemm fiera u li jibda Paolo Mizzi anka kien jipprova jimporta l-idejat barranin tal-industrija tal-ktieb f'Malta, x'ovvjament f'Malta l-industrija kienet għadha lura. Ma ninsewx illi l-natura tal-ktieb Malti hija xi ħaġa, il-prodott tal-ktieb Malti, il-letteratura Maltija dawn huma affarijiet pjuttost riċenti li bdew fi żmien modern fid-dinja tagħna, ġifieri da aħna għadna fl-infanzja tagħna f'dawn l-affarijiet. Mill-aħħar oħra wkoll kellek lil Mintoff li da kien x'Londra kellu mentalità kosmopolitana, kien vjaġġa ħafna, kien jaqra ħafna, illi dan ukoll ried illi Malta ikollha l-istess ikollha infrastruttura ta' industrija tal-ktieb bħal m'għandhom pajjiżi barranin, jiġifieri li jkun hawn fiera tal-ktieb. Imma Mintoff ukoll kellu din l-idea illi l-fiera tal-ktieb f'Malta tkun isservi bħala pont bejn id-dinja tal-ktieb Arbija u d-dinja tal-ktieb Ewropea, kemm dik tal-Vant u kemm dik tal-Punent, għaliex ovvjament l-Ewropa dak iż-żmien kienet maqsuma bejn dik tal-Vant u dik tal-Punent. U fil-1979 saret l-ewwel fiera tal-ktieb li dak iż-żmien Mintoff rid jipproġetta u rid jagħmilha forma ta' business fair u l-pubblikaturi u l-ħwienet tal-kodba rridu ovvjament ibijaw il-kodba fil-fiera. Ġifieri kellek dawn interessi differenti, insomma, li b'xi mod jew ieħor kienu qed jikkonverġu u kienet saret il-fiera. Llum il-festival tal-ktieb sar mezz importanti ta' introjtu għall-industrija tal-ktieb. U l-industrija tal-ktieb għandha bżonn tagħmel il-flus, ovvjament, u tbieħ il-kodba biex ovvjament ikollok kittieba li jiktbulek il-kodba u pubblikaturi li jippubblikawlek il-kodba. Inkella jekk bħala soċjetà ma nippubblikawx il-kodba ma jkollniex il-letteratura u ma jkollniex il-kittieba u l-intellettwali li jipproduċu dan il-materjal, inkunu jisna soċjetà pjuttost barbara. Il-festival kiber ħafna taħt l-amministrazzjoni tagħna u lan u li kompli jikber. Il-festival huwa mimli b'attivitajiet differenti, ħafna kittieba u pubblikaturi jippreżentaw l-iktar xogħlijiet riċenti tagħhom. Ġifieri l-festival huwa mhux biss punt fejn tixxi l-kodba, imma huwa post ta' ċelebrazzjoni, post ta' festa, hemm ħafna attivitajiet, tmur mal-familja, tmur tikol xi ħaġa. Ġifieri l-festival sar ukoll attività nazzjonali, kulturali importanti. L-importanza li il-pubblikaturi u l-kittieba jippubblikaw il-kodba li n-nies jixtru jaqraw il-kodba tagħhom hija wkoll ta' importanza nazzjonali fl-aħħar mill-aħħar għaliex iktar tikber l-industrija tal-kodba iktar tissaħħaħ il-lingwa Maltija, il-poplu iktar isir edukat, iktar emanċipat u iktar kritiku u bekk ikollna wkoll soċjetà iktar sinjura u sofistikata wkoll ġifieri. Id-dizzjonarju huwa wieħed mill-aktar għodot importanti f'ħajjitna għax jaqdina kemm fl-iskola kif ukoll fuq il-post tax-xogħol. Biżżejjed inħarsu lejn l-għalliema, il-ġurnalisti, it-tradutturi u s-segretarji li jinqdew bil-lingwa miktuba ta' kuljum. Fil-sinna nsibu bosta dizzjonarji differenti. Uħud minnhom ikunu mill-Malti għal Malti, jiġifieri jkollhom ġabra ta' kliem Malti mfisser bil-sinna stess. Oħrajn imbagħad ikunu mill-Malti għal lingwi oħra, jiġifieri jkollhom ġabra ta' kliem Malti mfisser bil-sna oħra. Ngħidu aħna bl-Ingliż, jew bil-kontra, minn il-sna oħra għal Malti. Jiġifieri jkollhom ġabra ta' kliem barrani mfisser bil-sinna. Insibu wkoll dizzjonarji bl-istampi maħsuba tfal.
Xi dizzjonarji jkunu konċiżi u jinġabru f'volum wieħed, imma oħrajn ikollhom jinqasmu f'diversi volumi. Il-biċċa l-kbira ta' dizzjonarji Maltin huma stampati, imma nsibu wkoll xi dizzjonarji elettroniċi, pa' dizzjonarju tal-Malti u l-Wikizzjonarju. Insibu wkoll dizzjonarji speċjalizzati ħafna. Ngħidu aħna dizzjonarji ta' termini letterarji jew finanzjarji. Terġgħu tajt, xi wħud jaqdu wkoll l-irwol ta' teżawru billi jagħtu bosta sinonimi għal kliem li tfittex. Hemm imbagħad dizzjonarji tematiċi bħal miklem ta' John Spiteri Ginger li jikklassifikaw il-kliem skont it-tema. Għalhekk, l-ewwel pass sabiex tuża dizzjonarju huwa li tagħżel sewwa x'dizzjonarju għandek bżonn. Imbagħad tiftħu. Il-kliem għandek isibu mqassam alfabetikament. Jekk ma ssib xi kelma, jista' jkun li ma tkunx qed tfittixha kif suppost. Ngħidu aħna, seraqila, sraqt u serqu, mhux se ssibhom bil-grassett, kull waħda f'entrata għalija, imma ssibhom taħt il-lemma ewlenija seraq. Fil-każ tal-verbi din tkun fil-mamma. Fil-waqt li fil-każ tan-nomi u kelmiet oħra, din tkun fis-singular u nieqsa minn kull inflessjoni bħala t-timtenni, il-plural u l-femminil. Wara li tkun sibt il-kelma li tixtieq, se ssib id-deskrizzjoni grammatikali u xi tikketti li jagħtuna l-informazzjoni dwar l-użu tal-kelma. Ejja nieħdu l-kelma mħabba bħala eżempju. Għal min għadu qed ifittex l-imħabba, din insibuha taħt litra M. Naraw li l-vokali tal-leħen I hija miktuba żejra billi din mhix parti mill-kelma nfisha, imma żieda li tgħinha fit-tleħin. Il-kelma mħabba hija miktuba bil-grassett, jiġifieri bold, u warajha għandna t-taqsiriet li jagħtuna deskrizzjoni grammatikali tal-kelma. Dan il-każ, in-N mim tfisser nom mimmat, il-F tfisser femminil u s tfisser singular. Il-P l jirreferu għal plural li jingħata eżatt wara. Wara d-deskrizzjoni grammatikali u t-tarif dwar l-użu tal-kelma, ngħidu aħna hix arkajka jew dispreġattiva, insibu d-definizzjoni. Jekk il-kelma jkollha aktar minn definizzjoni waħda, dawn ikunu indikati b'numru. Xi dizzjonarji jidħlu f'aktar dettall u jagħtuna wkoll il-pronunzja skont l-alfabet fonetiku internazzjonali. Oħrajn jagħtuna l-erq, it-sokk u l-etimoloġija tal-kelma, jiġifieri jgħidulna x ġejja mill-Arbi jew minn xi lsien ieħor. U jekk tibqa' ma ssibx kelma, jista' jagħti l-każ li tkun fittixta taħt entrata b'oħra. Imma jaf jagħti l-każ ukoll li tkun skoprejt kelma ġdida jew li l-kelma tkun ħarbet lill-lessikografi, jiġifieri lill-kittieba ta' dizzjonarji. Wara kollox, il-lingwa mhix magħmula biss mill-kliem fid-dizzjonarji, imma mill-kliem fuq fom in-nies. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.